Kif aħna ħbib nispera illi tinsabu tajbin, il-video tal-ġurnata se jkun jirrigwarda il-Darts Betfred World Matchplay illi kellna il-ġimgħa li għaddiet. Matchplay illi intrabaħ minn Mizzazuh Belġjan Dimitri Van den Berg, player illi ħadd ma kien qed jistenna li se jirbaħ dan it-tournament li huwa wkoll l-ewwel tournament maġġuri għaċ-champion Belġjan, champion ta' Zazax Belġjan, iżda li konna jenna naraw il-Van den Berg li f'daw il-tournaments maġġuri jilab tajjeb. Din il-ġimgħa li għaddiet kien wieħed mill-aħjar players li beda jilab għal daqstant overall nħoss li dan kien unur mistħoq għal Belġjan illi bekk issa tela 12 post fil-ranking u naħseb nistaw nejdu hekk apparti li diġà kwalifika l-Grand Slam issa wkoll għandu post tista' tgħid garantit nimmaġina fil-Premier League tas-sena li ġejja. Players oħra li xtaqt nitkellem fuqhom, Gary Anderson pereżempju, Gary Anderson li spiċċa bħala l-finalista tal-Lif, sorpris u mhux bil-tournament li kellu Gary, sorpris nħabba l-fatt li rajnieh jitfa fuq medja ta' 94-95 meta għal-Gary imdorri naraw jitfa fuq medji ta' 100, 101, 102. Biss ikolli nammetti li per eżempju s-semifinal ta' ma' Michael Smith kellu semifinali tajba, iżda meta ġejna għal-finali naħseb illi kondizjona ħafna il-pass Kajman li Van den Berg meta beda mixi bieħ fil-loba u għal daqstant ma rajnix il-Gary li rajna eżempju fil-semifinali u għal daqstant tilaf kif tilaf fil-finali. Michael Smith u Glenn Darrint li kienu iż-żewġ semifinalisti nistajt li kellhom matchplay tajjeb, speċjalment Daza illi baqa konsistenti u anki f'lobiet illi rajna speċjalment kontra Peter Wright. Daza kellu darts tajbin, kellu ritmu u l-konsistenza tiegħu wassitu għas-semifinali fattu għalhekk waħda mir-raġuni tal-fejn Daza huwa wieħed mill-players favoriti miegħi. Minnaħa l-oħra Michael Smith illi kompli li u player ta' talent imma illi meta jġi jassiju n-not fadallu dik xi ħaġa żgħira li tista' tibdlu minn player tajjeb għal player li jista' jirbaħlek tournaments insaħnomek maġġuri. Player ieħor illi kellu ħażejn ngħid li kellu tournament mhux ħażin, mhux ngħid li kellu tournament ħażin imma naħseb li Adrian Lewis f'ċertu lobiet wara illi għatandu ftit mill-Adrian Lewis nafu tal-passat, biss ikolli nammetti li għadu ftit lura. Meta niġu għad-deluzjonijiet bla dubju li l-ikbar deluzjoni hija Rob Cross, illi sinċerament stennejt naqra iżjed minn eliminazzjoni bikrija fl-ewwel fażi fl-ewwel leg ta' dan it-tournament illi kellu jiddefendi u Cross illi issa waqa il-ħames fil-rankings wara dan it-tournament ir-raba post ħadulu Michael Smith u sinċerament stennejt xaġa naqriżiet minn voltage f'dan it-tournament. Minnaħa l-oħra Michael Van Gerwen illi bħal dejjem jibda bħala l-favorit outright li jirbaħ it-tournament iżda fit-tieni round sab il-Simon Whitlock illi ħanuża l-kelma ħassru mill-logħba u kontra kull mistenni wkoll biex eventwalment kien l-Awstraljan illi kwalifika u bagħad il-Van Gerwen jippakkja id-dar. Kollox ma kollox nistgħu ngħidu li kien matchplay tournament tajjeb ħafna, kien matchplay tournament illi ċertament id-dilettanti tad-darts naħseb li ħadna gost naraw fil-każ tiegħi li fejn possibbli segwejt. Issa il-darts ikomplu x-xahar li ġej bil-Premier League qabel ma mbagħad nimmaġina li għal Ottubru ħobfu li l-affarijiet fl-Ingilterra jkunu kemm xejn aħjar ikollna il-World Grand Prix ġewwa Dublin fl-Irlanda. Għalissa nfqu hawnhekk għal iżjed video logs inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube, klik.
Għada jista' jkun ħanamel videolog fil-għaxija fuq il-Premier League Ingliż. Iżda mbagħad jista' jkun li bil-lejl jew għada fil-għodu joħroġ il-video ta' Inter Napoli għalkemm biex nkun onest. Meta tqis li daw it-tlet logħbiet huma logħbiet ishom bla interess għax l-Inter diġà kwalifikaw għaċ-Champions League. Ma tantx qed naralok li nagħmel videologs imma żgur li għal logħba ta' kontra l-Geta fil-videologs se jerġgħu jidħlu. Kontenut ġurnalistiku komplu segmuna fuq il-paġna tagħna fuq Facebook, Antonello Sports Vlog, klik, u live gaming, għada wkoll se jkun sessjoni ta' live gaming mal-gamers ta' Velocity Esports, klik fuq l-istazzjon tagħna ta' Twitch. Kif testu minn daw tliet affarijiet, għamlu li xjatħen tridu. Il-komplement tas-sera tat-tajba ħbieb.